Dawk fuq l-assistenza soċjali huma ftit aktar minn terz tal-ammont li kien hemm 10 snin ilu. Studju ta' ekonomista mill-Bank Ċentrali, Kurt Sant, jikkonferma dan permezz ta' analiżi fil-profond tal-iskema ta' tapering tal-benefiċċji soċjali. Din l-iskema ħarġet fl-2014 minn Gvern Laburista biex inaqqas iż-żieda li kien hemm ta' persuni fuq l-assistenza soċjali. F'intervista ma' dan l-istazzjon, l-ekonomista Kurt Sant spjega li din l-iskema dawret is-sistema minn waħda passiva fejn il-persuni li qabel ma kienx jaqblilhom imorru jaħdmu għal waħda b'inċentivi varji favur idħul fid-dinja tax-xogħol. Tapering tal-benefiċċji hija skema li hija targeted għal dawk li huma l-iktar ta' bżonn l-għajnuna, pereżempju dawk li ilhom jirċievu l-għajnuna soċjali jew dawk li għandhom ċertu impedimenti biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol, pereżempju single parents. U li tagħmel l-iskema hija illi wara li ssib xogħol minn barra l-paga li ssib f'dak ix-xogħol tibqa' tirċievi parti mill-benefiċċju tiegħek għal perjodu ta' 3 snin. U bekk l-iskema tipprova tneħħi n-nies minn fuq dik id-dipendenza soċjali. Fil-fatt l-aktar li jidher li benefikaw minn din l-iskema kienu single parents fejn hawnhekk l-impatt kien ferm aktar milli irdupjat ir-rata ta' dawk li jażlu li jibdew jaħdmu. Dan għax bit-tapering idħul ta' dawn il-persuni aktar mill-irdoppja meta jidħlu fid-dinja tax-xogħol. L-istudju tal-Bank Ċentrali jindika li fl-assenza ta' tapering single parents kellhom 25% probabilità li jsibu impjieg wara 46 xahar. Għal dawk fuq l-assistenza soċjali u li kellhom problemi mediċi il-perjodu kien itwal sa 61 xahar tant li ħafna kienu qed jispiċċaw jilħqu l-età ta' irtirar u jaqilbu mill-assistenza soċjali għal xi forma ta' pensjoni baxxa. Minflok, grazzi għat tapering, dan l-effett naqas ħafna. In-numru ta' nies fuq il-benefiċċji naqas b'mod drastiku, però iżjed importanti minn hekk l-istudju sab illi l-probabilità illi persuna fuq il-benefiċċji timxi għad-dinja tax-xogħol iżjed minn irdoppja u iżjed minn hekk il-probabilità illi once illi timxi fix-xogħol tibqa' f'dak ix-xogħol żdied b'mod drastiku wkoll. Propju għalhekk l-ekonomista tal-Bank Ċentrali ikkonkluda li minħabba li l-għan tal-iskema ta' tapering kien li tqarreb lil dawk fuq il-benefiċċju jersqu lejn is-suq tax-xogħol billi telimina jew għall-inqas tnaqqas in-nassa tal-faqar u twassal għal impjieg stabbli, l-iskema tista' titqies bħala ta' suċċess kbir. L-istudju juru wkoll li t-titjib ulterjuri tal-iskema fil-budget tal-2023 għamel l-iskema aktar b'saħħitha u se jiżgura li l-inċentivi għax-xogħol jibqgħu dominanti anke fil-waqt li l-gvern qed ikompli tejjeb il-livell tal-għajnuna soċjali.